Il-Prim Ministru Malti Robert Abela jinsab fi Brussell għal laqgħa informali tal-mexxejja Ewropej. F'dan is-summit tal-Kunsill Ewropew il-mexxejja se jiddiskutu iċ-ċiklu istituzzjonali li jmiss wara elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fejn mistennija jibdew jaraw min se jieħu l-ogħla kariki fl-Unjoni Ewropea. Ful-mejda tad-diskussjoni, il-mexxejja se jitkellmu dwar l-għażla President tal-Kunsill Ewropew minflok Charles Michel. F'dan il-każ Michel ma jistax jibqa' fil-kariga għaliex it-terminu huwa ta' sentejn u nofs u jista' iġeddet darba biss kif fil-fatt diġà sar. Din il-kariga toħroġ mit-Trattat ta' Lisbona u ilu jinħatar sa mill-2009 maġġoranza kwalifikata tal-mexxejja Ewropej. Il-Prim Ministru Malti flimkien mal-mexxejja Ewropej se jiddiskutu wkoll in-nomina għal President tal-Kummissjoni Ewropea u il-ħatra ta' rappreżentant qoli tal-Unjoni Ewropea għall-affarijiet barranin u l-politika ta' sigurtà. Fil-każ ta' President tal-Kummissjoni Ewropea imbagħad huma il-membri parlamentari Ewropej li jivvutaw għan-nomina proposta mill-Kunsill Ewropew. Kemm il-darba in-nomina ma ġġibx maġġoranza ta' voti fil-Parlament Ewropew, il-Kunsill Ewropew ikollu jinnomina persuna oħra fi żmien xahar. Dawn il-proċeduri kollha huma parti mit-Trattat tal-Unjoni Ewropea, wieħed mit-trattati ewlenin tal-Unjoni Ewropea. Fil-medja internazzjonali qed jiġi rrappurtat li l-eks Prim Ministru Portugiż Antonio Costa se jkun il-President tal-Kunsill Ewropew waqt li l-Prim Ministru tal-Estonja Kaja Kallas mistennija tkun ir-rappreżentant qoli tal-Unjoni għall-affarijiet barranin u l-politika ta' sigurtà. Dan fil-waqt li Ursula von der Leyen mistennija tibqa' President tal-Kummissjoni Ewropea, kariga li okkupat fl-aħħar 5 snin. Fil-każ tal-President tal-Parlament Ewropew, il-Kunsill Ewropew m'għandux ġurisdizzjoni għaliex huma il-membri tal-Parlament Ewropew li jaħtru il-persuna f'din il-kariga.